Fil-katakezi tagħna llum eżistijaj ħankomplu nirriflettu fuq is-sejħa li l-Mulej Ġesu għamel lil Franġisku mursow il-Knisja tiegħi wara li rajna id-diskors li kien għamel Papa Benedittu 16 fis-27 ta' Jannar tal-2010 fuq din l-esperjenza li Franġisku kellu fil-Knisja mġarfa ta' San Damjan fejn hemmhekk kellmu l-famuż kurċifiss. Konna qegħdin nirriflettu ftit fuq il-mixja li għamel Franġisku skont ma hija rakkontata fil-waħda mill-kitbiet tal-bidu miktuba bid-tlet ħbieb tiegħu. Konna rajna kif San Franġisk kien qiegħed f'mixja ta' konverżjoni u darba minnhom l-Ispirtu Santu nebħu biex jidħol ġol Knisja ta' San Damjan biex jitlob u rajna li kif daħal huwa talab ħeġġa quddiem ix-xbieħa tal-kurċifiss. Ħar darba riflettejna fuq dawn it-temi. Illum se nkomplu eżisti fuq il-bqija tar-rakkont u anka jekk ikollna ċans fuq id-diskors tal-Papa li smajna l-aħħar darba. Mela kif San Franġisk qed jitlob quddiem din ix-xbieħa jitlob b'ħerqa, ikellmu Ġesu bil-ħlewwa. U nixtieq nagħmel enfasi fuq di. Dak kollu li ħajjisma' Franġisku wara min fom Ġesu joħroġ bil-ħlewwa. Ifakkarna f'dak li Ġesu nnifsu jgħid: ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-badma tiegħi x'jien ta' qalb ħelwa u umli. Ġesu dak li se jgħidu b'qalb ħelwa importanti din id-dettal żgħir. Ġesu se jgħidu bil-ħlewwa għaliex importanti? Għax Ġesu ħajitkellem fuq ħaġa serja li forsi kieku jiena u int ma nitkellmux bil-ħlewwa dwarha. Ġesu ħajitkellem fuq l-istat tal-Knisja li għandha bżonn titbiddel u tissewwa. U Ġesu ma jitkellimx bil-erra dwar dan. Ma jitkellimx bis-salvaġiżmu. Ġesu ma joħroġ u jgħajjar il-Knisja ma' San Franġisk. Xejn minn dan. Ġesu msallab bil-ħlewwa sejjer ikellem il-Franġisku dwar il-Knisja. Tiġini f'moħħi dak li jgħid San Pawl fl-ittra l-Efesin, Kristu ħabba l-Knisja u taħajtu għaliha. U allura anke f'dawn il-katekeżijiet mursow il-Knisja tiegħi. Dan il-mandat li Franġisku jirċievi minn Ġesu li aħna rridu nirċievuh fi żminijietna u naraw aktar quddiem kif sejrin ngħixu dan, imma rridu nifhmu li din is-sejħa Ġesu qed jagħmilha bil-ħlewwa lil Franġisku u qed jagħmilha bil-ħlewwa lilna. Ifisser li aħna rridu nieħdlu fil-qalb ta' Ġesu kif hu jħares anke lejn il-Knisja llum li minkejja li l-Knisja fi żminijietna għandha bżonn ta' tiġdid kbir u urġenti, tiġdid kbir u urġenti l-Knisja għandha bżonn fi żminijietna, però Ġesu din is-sejħa jagħmilha bil-ħlewwa lil San Franġisk. U anke aħna eżistijaj jridu nilqu din is-sejħa mhux f'paniku, mhux f'rabja u nippuntaw subajna għaliex ninsabu fi żminijietna. Però l-attenzjoni tagħna l-Ispirtu Santu jridu nħalluh jagħmilha l-ewwel qabel kollox fuq Kristu. Illi bil-ħlewwa l-Franġisku ħejlu dan il-kliem. Franġisku, m'intix tara kif id-dar tiegħi qed tiġġarraf, mur mela u sewwieli. L-ewwel ħaġa li Ġesu jagħmel skont ar-rakkont il-Franġisku jsejjaħlu b'ismu. Ġesu qed jagħti din is-sejħa lil Franġisku b'mod personali lilu. Donnu qed jgħidlu dak li se jgħidlu wara, qed jgħidu dan Franġisku għalik personali. U Ġesu il-San Franġisk mhux se jkellmu dwaru, mhux se jkellmu dwar il-bżonnijiet tiegħu ta' Franġisku, mhux se jkellmu dwar l-inkwiet li kellu ma' missieru, mhux se jkellmu dwar il-ħbieb li kienu qed jgħadduh biż-żmien, mhux qed ikellmu dwar Franġisku, ħajkellmu dwar il-Knisja. Imma jgħidha lilu Franġisku, ġifieri dan li se ngħidlek Franġisk, għamlu tiegħek. U kemm għandna bżonn eżistijaj, aħna l-Knisja nħobbuha daqshekk illi dak li jmiss mal-Knisja nagħmluh tagħna.
dak li jmiss mal-komunità nisranija namluh tagħna personali. Kull wieħed waħda minna irridu nħossu li jolqot lilna, irrid inħoss li jolqot lili. Mhux ma jinteressanix, mhix problema tal-isqof, di mhix problema tal-kappillan, problema tal-qassisin, il-patrijiet, sorijiet, mhix problema tal-lajċ impenjati, mhix problema tal-papa. Tina problema tiegħi. Irrid ikonna eżistijaj dak li Sant'Ignazio tal-Loyola kienu ħobb jgħidu bħala sentire kum ekleżja, jiġifieri inħossu mal-Knisja. Illum imsejħin eżistijaj bħal San Franġisk biex aħna nħossu mal-Knisja. Il-Ġesu inħalluh jiftħilna qalbna għar-realtà tal-Knisja kif inhi b'ħafna mħabba u dak kollu li l-Knisja għaddejja minnu. Tajjeb u inqas tajjeb, u hemm affarijiet li huma tajbin u affarijiet li huma inqas tajbin qed jiġġarfu, irdu nħossuhom tagħna. Irdu nħossuhom problema tagħna. Franġisku Ġesu ikellem lilu dwar l-istat tal-Knisja u jgħidlu Franġisku, interessanti eżistijaj, illi Ġesu ma jgħidlu San Franġisk. Ma jgħidlu San Franġisk, jgħidlu Franġisku għaliex. Ġesu mhux jiftaħ qalbu ma' xi ħadd li hu diġà qaddis. Ġesu qed jiftaħ qalbu ma' xi ħadd li għadu fil-bidu tal-mixja. Fil-mixja. Mulej jeżisti ma jsejjaħx San Franġisk wara li jagħmel xi mixja twila ta' qdusija mbagħad jagħżel li jsejjaħlu biex jibda jużaha għal dan it-tiġdid tal-Knisja. Xejn minn dan. Fil-bidu tal-konverżjoni tiegħu kien miexi ma' fil-bidu tal-mixja tiegħu li Ġesu jagħmlu din is-sejħa. U għal daqstant eżisti dan il-kliem li qed ngħid huwa miftuħ mhux għal min ilu snin twal fih dan il-Knisja, anke min għadu fil-bidu fil-mixja tiegħu fih dan il-Knisja, il-mulej jista' jużak, il-mulej jista' jagħmellek sejħa biex inti tkun strument f'idejh għat-tiġdid tal-Knisja fi żminietna. U mhux li kien eżistijej, anke permezz tal-katekeżijiet, il-mulej qajjam nar anke fil-membri ġodda tal-Knisja, dawk li qed jikkonvertu fi żminietna ħalli jkunu strument kbir u qawwi ta' tiġdid fil-Knisja, mhux li kienu dan l-entużjażmu, mhux il-kritika li toqtol. Għax kif qedtilkom l-aħħar darba dik għax tkun ġejja minna tiġdid li ġej mill-bniedem u mhux minn Alla, li jiġi mill-bniedem jikkritika u jkisser li ġej minn Alla jiftaħ il-għajnejn u jagħti l-ħajja. Li qed jgħidu Franġisku tinsewx mhux San Franġisk qallu, Franġisku. Min tixtara kif id-dar tiegħi qed tiġġarraf. Ġesu hawnhekk jagħmel mistoqsija retorika lil Franġisku. Mhux qed jgħid li San Franġisk ma jarax id-dar, ma ovvjament ra l-Knisja, ra l-Knisja San Damjan imġarfa. Ma qed jagħmlu din il-mistoqsija min tixtara hija dialogu li qed jipprovoka lil San Franġisk biex mhux biss jara, ma biex jieħu azzjoni, biex iħoss għall-istat tal-Knisja kif kien. U interessanti li mhux Franġisku li jiftaħ għajnejh għall-istat tal-Knisja, huwa Ġesu li jiftaħlu għajnejh għall-istat tal-Knisja. Għal-bidu hija l-istat fiżiku tal-Knisja ta' San Damjan li kienet qed tiġġarra fil-ġebel tagħha kienet kienet fi-stat ta' tkissir u tifrik. Ma l-puntu li Ġesu jiftaħlu għajnejh. Meta Ġesu qed ikellmu fil-qalba tal-Knisja, mela l-ewwel biex ma ninsewx il-mixja, l-Ispirtu Santu jieħdu fil-qalba tal-Knisja, Franġisku jaqaf jitlob quddiem Ġesu msallab u mhux jintilef fil-Knisja imġarfa, u Ġesu msallab u mbagħad jiftaħlu għajnejh dwar is-sitwazzjoni tal-Knisja kif kienet. U kemm għandna bżonna aħna fi żminijiet neżistijaj inħallu lil Ġesu jiftħilna għajnejna u għas-sitwazzjoni tal-Knisja kif inhi. Inħallu l-Ġesu jurina din is-sitwazzjoni. Ġesu għalilna mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn eżistijaj, jekk aħna naħsbu li aħna tant bravi, illi għax nagħmlu l-istudji tagħna, malaj kapaċi nagħmlu dijanjosi tas-sitwazzjoni tal-Knisja kif inhi, neħdu falsa stikka tafux. Int min int. Int min int. Il-verità
li mhix dejjem dak li aħna ħobbu naraw fil-ħajja, anka fil-Knisja, il-verità jurina Ġesu. U biex inħalluh jurina dil-verità dwar is-sitwazzjoni tal-Knisja, Ġesu jurija il-dawk illi daħħalhom fil-qalba tagħha. Il-dawk li jista' jafdhom bil-pjagi tal-Knisja. Dawk huma dawk li l-Ispirtu Santu daħħalhom fil-qalba ta' din il-Knisja, dak li l-Ispirtu Santu joħodhom fil-ġlejn Ġesu msallab, sabiex minn riġlejn Ġesu msallab jurihom il-pjagi tal-Knisja, it-tiġrif tal-Knisja. U Ġesu msallab fit-talb jiftaħ għajnejn Franġisku. Fit-talb jridu jinfetħu għajnejn eżistij. Bħad-disċipli ta' Emmaus, fil-kuntest ta' dialogu ma' Ġesu, fil-kuntest tal-Ewkaristija, l-qsim tal-ħobs, għajnejhom jinfetħu. Eżistij anke aħna fit-talb, fil-Knisja, għajnejna jridu jinfetħu l-mulej, irid jiftħilna għajnejna u jaqsam magħna u jurina mintom xtaraw il-Knisja tiegħi, id-dar tiegħi kif qed tiġġarraf. Interessanti li Ġesu Franġisku jgħidlu id-dar tiegħi. Il-Knisja hija d-dar ta' Alla. Il-komunità nisranija hija l-post fejn Alla jgħammar. Il-Knisja huwa fejn Alla huwa, biex nuża espressjoni Ingliża, huwa at home. Il-Knisja suppost hija fejn Alla jħossu minn ta' ġewwa. Fejn Alla jħossu mill-quħ aċċettat u mhux miċħud. Għalkemm il-prologu ta' San Ġwan, l-Evanġelista jgħidilna ġifdaru u niesu ma laqgħuhx. Imma l dawk li laqgħuhom mis-seta li jsiru wrid Alla. Propju l-Knisja hija l-post fejn Ġesu mhux huwa miċħud imma huwa mill-quħ u l-innejatina is-seta li nsiru wrid Alla. Tal-kuntest Ġesu l-Franġisku jista' jgħidlu id-dar tiegħi. Id-dar tiegħi fejn jiena at home, fejn jien suppost minn ta' ġewwa, hawnhekk id-dar tiegħi qed tiġġarraf. Fl-istess ħin din is-sejħa illi Franġisku jirċievi minn Ġesu jitkellem minnhom id-dar tiegħu tfakkarni anka fil-ktieb tal-profeta Abadija u Ħaggaj fl-Antik Testament. Meta Alla jilmenta permezz tal-profeta u jgħid lin-nies intom moħħkom fid-dar tagħkom, però m'intomx moħħkom li tibnu mill-ġdid id-dar tiegħi, it-tempju tiegħi. Dan huwa s-sugu tal-messaġġ tal-profeta Ħaggaj. Isis tiegħi xi drabi din tista' tkun anka il-mulejja tikellimna wara li daħħalna tinsewx f'mixja ġewwa imnebħin mill-Ispirtu f'riġlejn is-salib fil-qalba ta' din il-Knisja. Il-mulej jista' jkun li qed jgħidilna intom moħħkom fid-dar tagħkom. Intomx moħħkom fid-dar tiegħi. Intom il-koll medijin fil-bżonnijiet tagħkom. Mintomx medijin fil-bżonnijiet tad-dar tiegħi. Intom medijin fil-karriera, fis-suċċessi tagħkom, mintomx medijin f'dak li jmiss mal-Knisja, mad-dar tiegħi, il-komunità nisranija li fiha jiena nammar. Lura eżistej jista' jkun imulej hawnhekk qed jagħmilna ċanfira ħelwa. Tinsewx dan il-kliem Franġisku qed jisimgħu bil-ħlewwa minn fom Ġesu. ċanfira ħelwa. Għax il-mulej jrid jisirqilna il-qalb tagħna eżistij biex jiftħilna għajnejna. Franġisku, min tixtara kif id-dar tiegħek tiġġarraf. Mur mela u sawwieli. Mela l-ewwel il-mulej jiftaħlu għajnejh, imbagħad jagħtih missjoni. Mur mela u sawwieli. Mur hija s-sens tas-sejħa li tant profeti fit-Testament il-Qadim jirċievu. Tiġina ħafna mmoċċar bħalissa il-ġrajja ta' Mosè. Meta Alla jkellmu jgħidlu mur, no? Int mibawt minni, mur, jiena miegħek, int il-mażul tiegħi, jiena miegħek. U sowwieli, ma jitsowwiha, sowwieli, għax il-Knisja mhix tagħna.
il-Knisja mhijiex tagħna. Il-Papa Ġwanni Pawlu II kien qal espressjoni dwar il-Qudiesa, dwar l-Ewkaristija. L-Qudiesa mhijiex tal-Qassis, ma jistax jagħmel biha li jrid, hija wisq prezzjuża biex nagħmlu bl-ridu bl-Ewkaristija. L-Ewkaristija mhijiex tagħna. Hija ta' Ġesu nnifsu biex ngħidlek. U jiena naħseb li dak il-Papa Ġwanni Pawlu II kien qal l-Ewkaristija jridu ngħiduha anke l-Knisja. Il-Knisja wisq prezzjuża għal Ġesu li aħna ħadd minna ma jista' jmissa. Ħadd minna ma jista' jagħmel mill-Knisja kif irid. Il-Knisja tibqa' ta' Ġesu, il-Knisja mhijiex klabb demokratiku. Il-Knisja mhix demokrazija, il-Knisja mhix xi partit politiku, il-Knisja mhix xi stat li fih għandu regoli li jagħmel il-bniedem kif għandha timxi l-affarijiet, eċetera. Il-Knisja mhijiex tagħna, ħadd minna laqas il-Papa m'għandu jettu dritt li jagħmel bil-Knisja li jrid, jew kif jogħġob lilu. Ħadd l-ebda Papa, l-ebda Eskof, l-ebda Konċilju, l-ebda Kappillan, l-ebda Qassis, l-ebda Patru Soru, l-ebda Lajk. Ħadd fil-Knisja m'għandu dritt, m'għandu seta u ma jista' jagħmel bil-Knisja kif irid, għax il-Knisja mhijiex tagħna. Ġesu jagħmilha ċara. Muru sowwi din hija tiegħi. Qed nafdak dil-missjoni, ma din hija tiegħi. U allura aħna eżistej waqt li rridu nħallu l-Ġesu nibqa' nenfasizza il-moviment li hemm fi Franġisku, il-mixja li qed jagħmel, l-ispirtu jnebħu biex jidħol fil-qalba tal-Knisja mġarfa. Franġisku mhux jidħol jikkritika ma jidħol jitlob, jieqaf quddiem Ġesu li hu fiċ-ċentru u Ġesu jkellmu bil-ħlewwa, jurih jiftaħlu għajnejh għas-sitwazzjoni u jibatu b'missjoni. Franġisku kif iwieġeb għal din is-sejħa? Jgħidulna mimli roda u staġib. Wieġeb bil-qalb kollha mulej. Interessanti eżistijaj, li Franġisku jilqa' din is-sejħa roda u staġib. Dawn huma eżistijaj żewġ movimenti opposti li fruħ il-bniedem jiġru kull darba li l-bniedem jagħmel esperjenza tagħha. Il-bniedem jgħaddi minn dan l-istaġib, dan il-faxxinu, ma fl-istess ħin din il-biża', din ir-rota. Ġifieri eżisti Franġisku għamel esperjenza tagħha. Huma kliem li l-Bibja tuża għal min jagħmel l-esperjenza tagħha. Franġisku jifhem illi hu kien għadu kif iltaqa' ma' Alla fil-qalba ta' din il-Knisja mġarfa. U din eżistijaj fiha ħafna xtomot. Il-Papa Benedettu XVI jgħid li dan l-episodju fa' ħafna simbolizmi profondi. Waħed mis-simbolizmi li nara jien huwa dan li anke fih dan il-Knisja mġarfa Franġisku jagħmel esperjenza ta' Alla. U minn hawnhekk l-oriġini tat-tiġdid kollu illi Franġisku jagħmel fil-Knisja. Jagħmel esperjenza ta' Alla mhux fi Knisja li kollu sejjer tajjeb, fi Knisja li hija mġarfa. Huwa possibbli li anke fi żminijietna minkejja li l-Knisja narawha tiġġarraf f'xi aspetti, huwa possibbli li anke fil-qalba tal-Knisja l-Ispirtu Santu jwassalna biex aħna nagħmlu esperjenza ta' Ġesu. U minn hawn titlaq it-tiġdid vera tal-Knisja sistej. Meta Ġesu minkejja it-tiġrif li jkun hemm jibqa' jagħti l-esperjenza ħajja tiegħu il-persuni, il-komunitajiet li minnhom jibda it-tiġdid. U allura, jekk iridu nfittxu t-tiġdid awtentiku fil-Knisja, fejn ħanfittxuh? Maħniex se nsibuh fil-kotba, maħniex se nsibuh fit-teoloġiji tagħna, maħniex se nsibuh fl-universitajiet, maħniex se nsibuh fid-dokumenti tal-Knisja, dawn ċertament huma kollha għajnuniet, però mhumiex lajn. Ħadd ma jħu għalih. Mhumiex lajn għat-tiġdid vera tal-Knisja. Lajn għat-tiġdid vera tal-Knisja illi fi ħdan Knisja mġarfa jkun hemm persuni li forsi huma ċkejkna u insinifikanti
kif jgħidilna l-Papa Benedetto 16 San Franġisk, l-istess kif qal il-Papa Innoċenz III, xkejkna u insinifikanti illi jistu jagħmlu din l-esperjenza ħajja ta' Ġesu li jiftħilhom għajnejhom u jagħtihom din missjoni. Franġisku jagħmel din l-esperjenza u kif iwieġeb għaliha x'jgħidlu lil Mulej bil-qalb kollha Mulej. Mhux li kien eżistej, aħna wkoll din il-kelma tkun fuq fomna bil-qalb kollha Mulej. Jiena lest li nagħmel dak li inti qiegħed tgħidli. Bil-qalb kollha jiena lest ninata għas-sejħa li qed tagħmilli. Bil-qalb kollha jiena lest li niftaħ għajnejja s-sitwazzjoni ta' Knisja llum. Bil-qalb kollha jiena nixtieq nagħmel tiegħi nesperjenza li l-Knisja għaddejja minnha llum. Bil-qalb kollha jiena nixtieq inkun strument f'idejk biex inti ssowwi l-Knisja. Bil-qalb kollha immur u nsowwi l-Knisja għaliex din hija sejħa li inti tweġeb għaliha lil Ġesu. Din mhix bżonn soċjoloġiku tal-Knisja li inti qed tweġeb għalih. Huwa l-bżonn ta' Kristu fil-Knisja li nwieġbu għalih meta nxammru jdejna u naħdmu għat-tiġdid tal-Knisja fi żminijietna. Hija l-karba ta' Ġesu li ma toħroġ minn barra l-Knisja imma mill-qalba tal-Knisja imġarfa. Mill-qalba. Hemmhekk aħna nisimgħu dan il-leħen sabiħ ħelu. Ħelu mimli ħlewwa ta' Ġesu. Mur sowwi l-Knisja tiegħi. U risposta tagħna tkun bħal tal-Franġisku bil-qalb kollha Mulej lest li jiena nagħmel dan. Għaliex? Ikompli jgħidulna għax hu fehem li dawk il-kliem ingħadu għal dik il-Knisja li minħabba l-qedem tagħha kienet għodda se tiġġarraf. Franġisku fil-bidu għax hija mixja fehem li jrid jirranġa Knisja San Damjan li għax kienet qadima kienet qed tmur titmermer. Hekk fehem sakemm bil-mod il-mod fehem li mhux il-Knisja tal-ġebel kellu jsowwi ma kellu jsowwi il-Knisja, il-poplu Talla, l-komunità Nisranija. Interessanti però xejdulna li il-Knisja minħabba l-qedem tagħha kienet għodda se tiġġarraf. Minħabba l-qedem tagħha. U din ukoll jista' jkun ta' dawl għalina. Il-Knisja wkoll fi żminijietna jista' jkollha aspetti li qed tiġġarraf għax hija qadima. Xi għaxila tant snin u meta ħaġa jgħaddu tant snin minnha, allura faċilment jieħtlu affarijiet li pereżempju nidraw l-affarijiet tagħha. Allura mbagħad naħduhom for granted. Meta tkun ilha tant snin il-bniedem xi kultant fih għandu t-tendenza dejjem irid xi ħaġa ġdida. Pereżempju jiena nista' ninterpreta dan il-fatt fl-Ewropa. Il-Knisja li ilha tant fl-Ewropa, propju għax ilha tant donnu l-bniedem tal-lum ma jridix irid xi ħaġa ġdida, allura jdur anke lejn reliġjonijiet oħrajn li mhumiex insara. Issu bħal bniedem illi jiġba milli għandu dejjem ifittex xi ħaġa ġdida sakemm imbagħad ħafna drabi jerġa' jmur lura dak li kellu għax u xi kultant jirrealizza li kellu tilfu. Imma eżistija jiġifieri din hija sitwazzjoni anke l-Knisja fi żminijietna anke f'Malta li ilha tant u tant snin imwafqa minħabba l-qedem tagħha xi drabi titlef il-freskezza tagħha għal diversi raġunijiet li konna ċans naraw f'mumenti oħrajn. Ma l-punt li Franġisku għall-ewwel fehem li kienet il-Knisja tal-ġebel minħabba l-qedem tagħha. Tant imtela ferħ għal dak li sema. U tant ħassu imdawwal li ntebaħ fruħu li kien tassew Kristu msallab li kien kelmu. Mela, Franġisku eżistijaj u d-dim dil-esperjenza jimtela b'ferħ u jimtela b'dawl għaliex Ġesu kelmu. Eżistijaj fil-qalba ta' Knisja mġarfa Franġisku jifraħ għax għandu d-dawla. Għamil l-esperjenza ħajja ta' Ġesu li għateħ missjoni għal din l-istess Knisja. X'differenzi sistijaj? Min joqgħod jeqret għalhekk qedtilkom. Il-kritika, il-qerda li ma twassalx għal tama mhijiex ġejja minn Alla. Tista' tgħid li tħobb il-Knisja, qarbel ftit il-kuxjenza tiegħek għax għandi dubji serji minn dak li tgħid. Jekk dak li tgħid ma jwassalx għal tama, jekk mhux ħireġ
minn esperjenza li timlik bil-ferħ u li tatik dawl ġdid. Forsi hawnhekk ma nilmħux diġà il-Knisja li tibda tissewwa. F'qalb bniedem ċkejken u sinifikanti li fi Knisja mġarfa jduq il-Ġesu qalbu timtela bil-ferħ u għandu dawl ġdid. Dawn huma l-persuni li anka fi żminijiet tiegħi ħajkunu strumenti f'idejn Ġesu biex iġeddu l-Knisja. Nies li fiħdan il-Knisja mġarfa jesperjenzaw il-mulej, fihom iġorru l-ferħ u fihom iġorru dawl ġdid li forsi oħrajn m'għandhomx. Ejjew nixxenqu eżistijaj li aħna wkoll fiħdan il-Knisja tal-lum inħallu l-Ġesu ikellimna, namlu esperjenza tiegħu jimlinna qalbna bil-ferħ u jagħtina dawl ġdid. Minn dal-ferħ, minn dan id-dawl tibda tissewwa l-Knisja fi żmien San Franġisk b'ħidma tal-esperjenza tagħha ġewwa fih. Hekk titkun il-mixja anka ta' żminijietna. Nies sempliċi, nies insinifikanti li għax niltaqgħu ma' Ġesu fil-Knisja kif inhi nimtlew b'ferħ u b'dawl ġdid u bħal Franġisku nistgħu ngħidulu mulej bil-qalb kollha. Jien lest li naħdem biex inġeddet il-Knisja tiegħek u l-mulej jagħtina sliem.